It-traffikanti ta' droga qegħdin jikru l-garaxxijiet madwar Malta u Għawdex bilan li qiegħdu l-annimali fihom għal raġuni speċifika. Artiklu fuq il-ġurnal The Times of Malta żvela li traffikanti qed iżommu l-annimali fil-garaxxijiet sabiex itelfu lill-klieb tal-pulizija milli jxommu droga. Uffiċjal għoli fil-pulizija li tkellem ma' Times of Malta rrakkonta li l-kriminali dejjem jaraw kif jagħmlu biex jibqgħu dejjem pass il qudiem biex jaħarbu minit il-ġustizzja. Is-sors anonimu spjega li fl-aħħar xhur dawn it-traffikanti qed jikru garaxxijiet firħula madwar il-gżira il-bogħod minn lokalitajiet assoċjati ma' dan it-tip ta' kriminalità. Ġie spjegat li bilan li ma jqajmux suspetti jitħaltu mal-komunità u żgur li ma jiġbdu l-ebda attenzjoni fuqhom. Madankollu skont is-sors qrib li msemmi ġurnal uħud mit-traffikanti bdew irabbu anke l-annimali f'tentattiv li jtelfu l-klieb tal-pulizija milli jxommu u jsibu droga moħbija. Matul ix-xahar li għadda biss, il-pulizija arrestat grupp ta' 10 min-nies waqt rejd f'garaxx ġewwa Ħall-Qormi. F'dan il-każ partikolari, il-garaxx tbiddel f'appartament fejn fih kienet tinbigħ u saħansitra tiġi konsmata id-droga.